Il-ġimgħa filgħodu waslu 25,000 tilqima l-influwenza f'pajjiżna, dan hekk kif pajjiżna qed jipprepara għaż-żmien fejn l-influwenza tkun fl-eqqel tagħha. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne spjega kif din is-sena il-vaċċin tal-influwenza huwa kruċjali minħabba li fl-istess waqt għaddejjin mill-imxija u wastqar li permezz tal-vaċċin pajjiżna ser ikun jista' jippreveni kemm jista' jkun li persuni jintlaqtu kemm mill-influwenza u mill-COVID-19. Għandna 200,000 tilqima tal-influenza li hija ordnata. B'pjaċir nista' ngħid li llum waslet l-ewwel konsinja ta' 25,000 tilqima tal-influenza. Kuljum fil-ġurnat li ġejjin se jkunu qegħdin jaslu konsenji simili biex bekk mill-11 ta' Ottubru mingħajr ħlas ħankunu nistgħu nagħtu t-tilqim tal-influenza liċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Chris Fearne spjega kif it-tilqima ser tibda tingħata lill-aktar persuni vulnerabbli fis-soċjetà tagħna biex gradwalment tkun tista' tingħata mingħajr ħlas lil kulħadd. Nibdew l-ewwel 15 lil dawk il-pazjenti li huma vulnerabbli, inkluż l-anzjani, anke l-anzjani fid-djar tal-anzjani, u l dawk il-frontliners li jkunu qed inħabtu wiċċhom mal-pazjenti ta' kuljum. U mbagħad fl-ewwel ġimgħa ta' Novembru ninkludu wkoll it-tfal, speċjalment it-tfal taħt il-5 snin, u mbagħad niftħuha mingħajr ħlas liċ-ċittadini Maltin u Għawċin kollha.